smażur kan taf x'ma tista' għattu għat tagħmilu lil Ryan? Ejjien naf li tgħidlu l-verità fuq il-programm tiegħu forsi. Le! Ejja Ryan għajdinna. F'liema sens ma tista' tagħmilli? F'kull sens. Sens tagħmilli kollox li jgħid. Le, barra ħaġa waħda. Eh. Ma tistax titħollu d-dar biż-żarbun. Taż-żarbun. Vera? Għalfejn hija ġenidi taż-żarbun. Jina, iż-żarbun narah illi ż-żarbun jagħha tal-barra. Mm. U barra min jaf kemm ikun hemm mikrobi u kemm ikun hemm ħmiċ. Allura x'għamel, x'tara qoffa ħelwa ħelwa. Ħelwa ħelwa. Milija kollha papoċċi ġodda f'jamanti tajjeb. U kull min jiġi jilbes papoċċ. Ekku, imma ma tgħidilhomx inti u jipprova jitfaħħilek bil-mod, tifhem, jipprova jġalek tistħili qiegħed biż-żarbunu. Vera? Bħal pereżempju tiġi għandi inti dajlek isma' mhux aħel tilbes papoċċ għad tkun komdu iktar. Sa nilbisulek il-papoċċ li jgħidlek. U jekk ma taħux il-ħint imbagħad jekk ma toħodux il-ħint. X'jagħmel imbagħad? L-ewwel ma jagħmel ma jerġax jistiednek għandu d-dar. Tu jibblokkjak minn Facebook. Ole. Tri jeżorċizzak minn ħajtu għal kollox, ġieġi. Ja xej kbir, jiena nifmek Ryan ta'. Għax anke jien nixtieq neżorċizzak minn ħajti għax dejjaqni qed tifhem. U nżid ngħid illi din l-intervista kienet tkun ħafna iktar idejali kieku kienet fil-programm tiegħek għax kienet assolutament patetika u telf ta' ħin prezzjuż qed tifhem. U ejja miskin sorjar mhux vera. Mhux vera veħed iċ-ċaġmur, le.